L-Speaker Angelo Farrugia ordna lill-PBS biex jikkoreġi l-mod korrett li bih irrapporta lil kap tal-Oppożizzjoni fid-dibattitu parlamentari dwar it-twaqqif tal-Awtorità dwar il-bidla fil-klima. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li fis-seduta ta' tlieta ressaq talba l-intervent mill-Speaker dwar dan ir-rapportaġġ korrett tal-PBS. Dan hekk kif ix-xandir qawweġ siltiet minn dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni u implika li Bernard Grech kien qal li t-tibdil fil-klima u ostakolu għad tkabbir ekonomiku, xi ħaġa li qatt ma ntqalet. Dan meta fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal propju l-oppost u sostna li t-tibdil fil-klima mhuwiex ostakolu għall-ekonomija, anzi komplementari. Fir-ruling tiegħu l-Speaker qal li r-rapportaġġ tal-Parlament għandu jkun preċiż għal dak li jintqal fid-dibattitu parlamentari u ordna lil PBS biex jikkoreġi t-titlu tar-rapport imxandar dwar id-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. L-Speaker sostna wkoll li r-rapport tal-PBS għandu jirrifletti dak li verament qal il-kap tal-Oppożizzjoni u għalhekk is-sentenza kollha li jiffoka fuq għall-kap tal-Partit Nazzjonalista għandha tkun imxandra mill-PBS. Din mhix l-ewwel darba li l-aħbarijiet ta' TVM irrappurtaw fatti b'mod korrett u f'xi każi bħalma seħ waqt iż-żjara tal-Papa Franġisku anke ċċensuraw id-diskors illi jkun intqal. Fl-aħħar xhur il-PBS kien akkużat ukoll bi żbilanċ u partiġjaniżmu fil-mod kif iwassal l-aħbarijiet bis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino jgħid li x-xandir pubbliku spiċċa superwantu. Intant, fl-istess seduta l-Speaker ta' ruling ieħor mitlub mid-Deputat Nazzjonalista u Chairman tal-PAC Darren Karabot dwar dak li seħħ fil-PAC fejn id-deputati tal-Oppożizzjoni sostnew li l-Gvern kien waqqafhom milli jresqu rapport ieħor tal-Awditur Ġenerali għad-diskussjoni. Fir-ruling tiegħu l-Speaker qal biss li huma l-membri tal-istess PAC li għandhom jirregolaw il-mod kif dan il-Kumitat Parlamentari jaħdem.